Kulminandu l-kart anzjan jista' jibda jibbenefika minn skontijiet f'servizzi tal-komunikazzjoni. Grazzi għall-ftehim li ġie ffirmat bejn l-Aġenzija l-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità u l-Kumpanija GO. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat kif permezz ta' dan il-ftehim il-persuni kollha li għandhom il-fuq minn 60 sena u b'karta tal-identità Maltija se jgawdu minn 22% skont fuq servizzi tal-HomePack, madwar 20% skont fuq l-użu tal-mobile li fost oħrajn se jkollhom telefonati u SMS bla limitu u 17% skont fuq l-internet tad-dar. Dan is-servizz huwa fost kullana ta' skontijiet li qed jibbenefikaw minnhom dawk bil-kart anzjan. Il-kap eżekuttiv ta' Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità, Renzo De Gabriele Tenna, li fil-perjodu ta' sfida li ġabet maħal pandemija, ħareġ aktar fid-deher il-bżonn tal-komunikazzjoni digitali. Kien hemm talba biex anke jkun hemm ftit servizz li l-anzjani jkunu jistgħu jibbenefikaw minn ruħs f'dawn it-tip ta' servizzi li issa saru importanti ħafna fil-ħajja tal-lum u l-anzjani kellhom ukoll jesperjenza minħabba l-pandemija din it-tip ta' pressjoni teknoloġika u hekk aħna ferħanin ħafna li għamilna dan it-tip ta' ftehim ma' operatur ewlieni fis-suq Malti. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Michael Farrugia qal li madwar 120,000 persuna diġa tibbenefikaw minn tal-inqas 114 il-servizz offrut minn 60 kumpanija. Meta introduċejna it-traħħis għal min għandu kart anzjan intlaqat tajba ħafna mill-anzjani. Issa illum bil-ftehim li għamilna mal-GO sa nkunu qegħdin immorru passi ieħor. Il-kumpanija GO qalet li permessa dan il-ftehim. L-anzjani mhux biss se jbenefikaw minn servizz diġitali orħos, imma għandhom ukoll serħan il-moħli jistgħu jżommu kuntatt ma' qrabatom f'dinja diġitali. Aħna bħala kumpanija lantan huwa li ma nħallu l-ħadd barra minn id-din id-dinja u għalhekk b'din il-proposta qed inkunu nistgħu nagħtu aċċess għat-teknoloġija lill-anzjani b'mod dirett.